Nar it-tlieta filgħaxija fil-Parlament, id-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi inqeda bil-privileġġ parlamentari u tefa' dubji dwar sentenza li ngħatat mill-Qorti tal-Appell lill-eks uffiċjal tad-Dipartiment tas-Sajd li nstabħati fuq frodi u ħasil ta' flus. Fl-istadju tal-Appell is-sentenza ta' priġunerija inbiddlu għal waħda ta' probation iżda ġie kkundannat li jħallas multa ta' 63,000 euro. Jason Azzopardi tefa' dubju jekk l-avukat tal-prosekuzzjoni Charles Merċiqa kellu x-xiftejn mal-imħallef Consuelo Xerri Herrera iżda fil-kitba ta' sentenza tagħha l-imħallef qieset il-fatt li mir-rapporti tal-uffiċjal tal-probation jirriżulta li ħajjet l-appellant hija waħda stabbli u anke sab impjieg waqt li kienu għaddejn dawn il-proċeduri kriminali. Fil-parlament il-wieb tal-gvern Glenn Bedingfield saħaq kif Jason Azzopardi huwa preġudikat. Illi l-imħallef niżlet fis-sentenza illi l-uffiċċju tal-Avukat Ġenerali ma oġġezzjonax. Allura li kieku kien hemm xi ftehim minn wara dar xi ħadd biex din il-persuna tinbidil għall-piena. L-imħallef kienet se tkun qiegħda tniżżel in-nuqqas oġġezzjoni tal-Avukat Ġenerali fis-sentenza. Ma jarax l-Onorevoli Azzopardi illi din mhix tagħmel sens. Ma jarax illi huwa ippreġudikat biss kontra il-persuni. Id-deputat laburista saħaq li Jason Azzopardi riet jattakka avukat li għandu kawża kontrih fil-każ tal-qtil ta' Defni Caruana Galizja. Li jinqeda bil-privileġġ parlamentari illi din il-Kamra tagħtih biex jattakka avukat ieħor illi jista' jsib quddiemu f'kawża oħra meta terġa' tissejjaħ il-kawża. Fil-parlament Bedingfield tagħmilha ċara li hemm inkjesta indipendenti li se tarbel l-aġir imsejjaħ responsabbli mill-gvern ta' Charles Merċiqa li telaq mill-uffiċċju tal-Avukat Ġenerali u ftit wara mar jaħdem fl-uffiċċju tad-ditta legali li qed tiddefendi l-suspettat mandant fil-qtil ta' Caruana Galizja. Iżda huwa għamel mistoqsija leġittima lil Jason Azzopardi. Jekk kienx hemm avukat illi talaq lejġi u mar jaħdem mad-ditta legali tal-Avukat Jason Azzopardi, jiex ħada jekk irid. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.